Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Giuseppe Giolina u Edmond Buġejja. Llum il-Knisja jekk inkomplu niċċelebraw dan il-misteru tal-Għid Eżies għal 8 ijiem sħaħ. Għalhekk il-Knisja ssejħla l-ottava tal-Għid, għax għal 8 ijiem niċċelebraw l-Għid daqs li kieku hija l-istess ġurnata waħda. Ejjew għalhekk ħuti nirringrazzjaw lil Mulej tal-li joġbu juri ħnina magħna u jġeddidna mill-ġdid fl-imħabba tiegħu, fil-ħniena tiegħu. U għalhekk jew aħna lkoll infaħruh u intennulu. Glorja l-Alla fil-għoli tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħru, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek Mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, illum ibnek il-waħdini, il-mewt tiegħu ġiet megħluba u int ftaħtilna il-bieb tal-ħajja ta' dejjem. Atina li aħna u niċċelebraw il-festa solenni tal-qawmien tal-Mulej mill-imwiet, niġġeddu bl-Ispirtu qaddis tiegħek u nqumu għad-dawl tal-ħajja bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Narajt il-50, Pietru flimkien mal-11 qam u qal lil-Lut bleħenoli, nista' l-lodija u intom il-koll li toqgħodu f'Ġerusalem. Kunu għafu dan u isimgħu sewwa x'se ngħidilkom jien. Ġesu ta' Nażaret kien bniedem li Alla ta'kom prova tiegħu permezz tal-mirakli u l-eġubijiet u s-sinjali li jagħmel bih foskom, kif intom stess tafu. Lil dan Ġesu Alla telaqulkom f'idejkom skont l-erf u l-pjan li fassal minn qabel. U intom neħħejtuh billi sallabtuh permezz ta' nies ħżiena, imma Alla qajmu mill-imwiet billi ħalli rbit tal-mewt. Għaliex ma setax ikun li l-mewt iżommu taħt is-seta tagħha. Għax David jgħid fuqu, żammejt lil Mulej dejjem qudiemi, għax hu
fuq il-lemin tiegħi biex qatt ma nitħarrek. Għalhekk ferħet qalbi u mtela b'lena rsieni u ġismi wkoll jistrieħ fit-tama għax inti ma titlaqx fl-imwiet lil ruħi u ma tħallix il-qaddis tiegħek jara t-taħsir. Inti għarraftni it-triq tal-ħajja, timlini bil-ferħ meta nkun quddiemek. Ħuti, ħalluni ngħidilkom kif inħossa fuq il-Patriarka David. U miet u kien mitfun u l-qabar tiegħu għadu magħna sal-lum stess. Issa hu kien profeta u kien jaf li Alla ħaliflu b'ġurament li kellu jqiegħed fuq it-tron tiegħu bniedem ġej minn nislu. David ra minn qabel u ħabbar il-qawmin tal-Messija u qal: la kien mitluq fl-imwiet u lanqas ġismu marat taħsir. Lil dan Ġesu Alla qajmu mill-imwiet u ta' dan aħna l-kol xhieda. Għalhekk issa li Alla ollih bil-leminija tiegħu huwa rċieva mingħand il-Missier l-Ispirtu Santu li kien imwiet u sawbu fuqna kif qegħdin naraw u tisimgħu. Il-kelma tal-mulej roddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali ngħidu ħarisni o Alla għax fik jien nistken ngħidu ħarisni o Alla għax fik jien nistken. Ħarisni o Alla għax fik jien nistken. Jienet lill-mulej insidi m'għandix ġid ieħor ħliefek. Mulej, inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi. Inti żżomm f'idejk xortija, ngħidu. Ħarisni o Alla għax fik jien nistken. Imbierek lill-mulej li tani l-fema. Imqarb bil-lejl qalbi tallimni. Inżomm il-mulej dejjem qudiemi għax bih fl-eminti qatt ma nitħarrek, ngħidu. Ħarisni o Alla għax fik jien nistken. Hekk tifraħ qalbi u tetenna ruħi u ġismi wkoll jistrieħ fil-kwiet. Għax int ma titlaqnix fl-imwiet, ma tħallix il-maħbub tiegħek jara l-qabar, ngħidu. Ħarisni o Alla għax fik jien nistken. Int tallimni triq tal-ħajja. Hemm il-milja tal-ferħ quddiemek. Hemm l-għaxqa għal dejjem fl-emintek, ngħidu. Ħarisni o Alla għax fik jien nisken. Alleluja, alleluja. Dan hu l-jum li jagħmel il-mulej. Ħanifirħu u netennew fih. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien in-nisa telqu malajr minn ħdejn il-qabar. Kellhom biża' u ferħ kbir u marru jiġru jagħtu l-aħbar lid-dixxiepli tiegħu. U wara iltaqa' magħhom Ġesu u qalilhom: Isliem għalikom. Huma resqu lejh, qabdulu riġlejh u jixteħtu quddiemu. Imbagħad Ġesu qalilhom: tibżgħu xejn, morru waslu l-aħbar lil ħuti biex jitilqu lejn il-Galilija lili jarawni hemmhekk. U huma sejrin xi ħut mill-lases marru l-belt ant il-qassisin il-kbar u tawhom l-aħbar ta' kull ma kien ġara. Dawn inġabru flimkien ma' xjuħ, ftehmu bejniethom u taw lis-soldati kemm xa flus ġmiela u qalulhom: ejdu hekk. Ġew id-dixxiepli tiegħu bil-lejl u serquh waqt li konna reqdin. U jekk il-gvernatur jisma' b'dan,
aħna inġaluh jemmen u lilkom neħelsukom minn kull inkwiet. Dawk ħadu il-flus u għamlu kif qalilhom. U din il-biċċa xterdet hekk fost il-lut sal-ġurnata tal-lum. Il-kelma tal-mulej. Din fl-ottava tal-ejt, kelma qasira fuq din il-kelma ottava. L-ottava tfisser ġejja minn numru 8, 8 tijiem. Aħna nafu li l-ġimgħa fija 7 tijiem. U kull ġurnata ta' din il-ġimgħa li aħna ngħixu tintemm, tgħaddi, tibda u tispiċċa. Għalfejn it-8 jum? Xi fisser it-8 jum meta aħna ngħidu it-8 jum? Kif sejrin naraw matul din il-ġimgħa u anke fi żmien il-għid, kull meta jidher Ġesu lid-dixxiepli tiegħu spiss insibu dan in-numru. 8 ijiem wara Ġesu der lil xmun. 8 ijiem wara dejjem in-numru 8. Għaliex? Għaliex issa n-numru 8 huwa ifisser il-numru tal-eternità, tal-ġurnata li ma fija qatt tmiem, li mhix se tintemm, il-jum tal-irxoxt, il-jum tal-ħajja ġdida fi Kristu. U l-Vanġilu tal-lum jurina eżies x'inhu d-differenza ta' kif jiena ngħix ta' bniedem irxuxtat jew nibqa' ngħix tal-bniedem tas-7 ijiem tal-ġurnata normali. Hija l-fidi, il-laqa tiegħi ma' Kristu. Jekk tinnutaw fil-Vanġilu tal-lum għandna kontradizzjoni. Min-naħa għandna n-nisa li jemnu fil-qawmien ta' Kristu jiltaqgħu miegħu waqt li huma sejrin iwasslu l-aħbar lid-dixxiepli. Mela huma diġà hemmnu, sejrin iwasslu l-aħbar bil-ferħ kbir f'qalbhom li Kristu huwa ħaj. Min-naħa l-oħra is-soldati li kienu wassa mal-qabar jgħidilna li jgħal ftit flus. Anzi, hawnhekk jgħid ħadu kemxa ġmiela. Jivvintaw din il-gidba. Ġew id-dixxiepli u ħaduh waqt li konna reqdejn. Jekk kont rieqed, kif taf li ġew id-dixxiepli u ħaduh? Kif rajthom? Il-giddieb aħna fil-Malti ngħidu omru qasir. Imma ħaġa waħda interessanti mhuwiex tant dan il-partikolar, imma l-akbar partikolar huwa propju dan, dak li qalilna Ġesu. Il-flus u Alla ma jistgħu qatt joqogħdu ma' xulxin. Jew naqdi lill-flus, jew naqdi lill-Alla. Jew inħalli lill-Alla jmexxini, jew insir skjaf tal-flus. Kif kien skjaf anke l-istess Ġuda li jgħal ftit muniti it-tradixxa li mgħallem tiegħu. Jew għalhekk eżies jitolbu il-mulejjek jagħtina dan il-ferħ tal-għid. Jew nitolbuh li lilna wkoll ikompli jdawwal il-ħajja tagħna u aħna wkoll li nkunu dixxiepli biex ngħinu lil xulxin niltaqgħu ma' Kristu. U fejn niltaqgħu ma' Kristu? Interessanti dan il-partikolar li jinsibuh spiss fil-Vanġeli li sejrin nisemgħu. Ġesu jerġa' jibgħat lid-dixxiepli tiegħu il-Galilea. Morru il-Galilea u jarawni hemmhekk u tarawni hemmhekk. Għaliex ma bagħthomx Ġerusalemm? Għaliex ma bagħthomx is-Sammarija? Il-Galilea. Għaliex ma jmorrux il-Ludija? Le, il-Galilea. Għaliex il-Galilea huwa il-post fejn Kristu sejħilhom minn fuq ix-xatt
biex jimxu warajh. Il-Galilija huwa il-post fejn Kristu xandar il-kelma tiegħu. Il-Galilija huwa l-post fejn min laqa il-kelma tiegħu beda miexi warajh. U għalhekk jekk jiena u int irrid tassew nagħmel esperjenza u niltaqa' ma' Kristu, jeħtieġ li nerġa' mmur il-Galilija, jeħtieġ li nerġa' nħalli il-kelma tiegħu iddawwalni, tmexxini. Biex hekk il-mulej ikun tassew is-sejt tiegħi. Amen. Kristu qam mill-imwiet biex ma jmutx aktar. Il-mewt ma ssaltanx aktar fuqu. Nifirħu u nitennew f'dana il-jum tal-mulej. Ngħidu flimkien, mulej ħares lejn il-mifdijin kollha tiegħek. Mulej ħares lejn il-mifdijin kollha tiegħek. Għall-imam din ġodda biex issa jilbsu l-Kristu jikbru fil-fidi tagħhom nitolbu. Mulej ħares lejn il-mifdijin tiegħek. Għad-dinja ċana għal-verità biex il-ferħ tal-għid jixxandar satru fil-art u bil-bnedmin jilqgħu lil Kristu bħala il-Messija il-mulej. Mulej ħares lejn il-mifdijin kollha tiegħek. Għalina il-koll biex bħan-nisa tal-Evanġelju bil-ferħ ngħinu lill-oħrajn jiltaqgħu ma' Kristu. Nitolbu. Mulej ħares lejn il-mifdijin kollha tiegħek. Min dan is-santwarju għażiż mulej permezz ta' ommok Marija, il-mara tal-fidi, il-mara li jemnet fil-qawmien tiegħek. Kompli qawwi il-fidi tagħna fil-familji kollha tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Mulej ħares lejn il-mifdijin tiegħek. Mulej Alla tagħna fil-misteru tal-għid inti daħħaltna fart li tnixxi ħalib u wasel. Għamel minna xhieda kuraġġjużi ta' ibnek bi Kristu Siedna. Amen. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Mazza kollha tiegħu. Qalbna mimlija bil-ferħ tal-għid se nofrulek mulej is-sagrifiċċju li bih il-Knisja tiegħek b'mod tal-għaġeb titwilet mill-ġdid u tieħu ilej xjien tagħha bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru il-glorja tiegħek. Iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dana il-jum li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna u il-ħaruf tas-sew li neħħa id-dnubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu eret il-mewt tagħna u bil-qawmien tiegħu ksibna ħajja ġdida.
Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema u s-setat tal-anġli jinsġu l-innu tal-glorja tiegħek u jtennulek. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewijiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewijiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewijiet. Għaddejs tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati, ħa il-ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għalla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Permezz tal-Magħmudija aħna tmittna fi Kristu u miegħu twelidna irxuxtajna għal ħajja tiegħu. Bir-raġun għalhekk nistgħu nitfgħu ħarsitna lejn Alla u nsejħulu missierna kif għallimna is-Salvatur tagħna. Missierna li inti fis-smewijiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trittient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk murej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi la tħarix lejn dnubietna,
iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u l-għaqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Kristu għammi il-mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Kristu għammi il-mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Il-Kristu tal-ħejja, jissid wissu l-tħal, bebie fuq il-mewt, għawitu setan, nannu għalenija, glorja u bonigija. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Nitolbu. Bil-grazzja u t-tiba tiegħek u Alla, ħares dejjem il-Knisja tiegħek li inti ġedditta bil-misteru tal-għejd u wassala fid-dawl tal-qawmien għal-ħajja bi Kristu Siedna. Jew aħna wkoll nselmu lill-Omna Marija dan is-sens sabiħ tal-għejd u ngħidula flimkien sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna Tapinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-missier
l-Iben u l-Ispirtu Santu. Inkomplu nejxu fil-paċi u l-ferħ ta' Kristu r-xuxtat. Alleluja, alleluja. Inroddu ħajr lill-Alla. Alleluja, alleluja.